Immigranti li kellhom jiddaħħlu Malta l-ħabta ta' nofsinhar se jiddaħħlu l-Italja. Kollox beda meta l-ħamis li għadda ċentru ta' salvataġġ u koordinazzjoni tal-Forzi Armati ta' Malta kien informat li dgħajsa tas-sajd kellha bżonn l-għajnuna kif kienet tinsab 285 mil il-barra fix-xlokk ta' Malta. Id-dgħajsa li fuqha kien hemm madwar 200 immigranti sabet ruħha f'diffikultà minħabba riħ qawwi ta' forza 6 u 7. Għalhekk iċ-ċentru Malti ddevja l-bastiment Eleonora Maersk li kien fil-viċinanzi biex jiġbor lill-immigranti. Huma baqgħu fuq l-istess vapur hekk kif irrifjutaw li jitilgħu fuq il-patrol boat tal-Armata Maltija. Is-sitwazzjoni li nstabu fiha dawn l-immigranti kienet waħda diffiċli ħafna, anke minħabba l-baħar qawwi, iżda minkejja dan ma rridu jitilgħu b'xejn fuq id-dgħajsa Maltija. Jidher li fost l-immigranti kien hemm numru ta' nisa u tfal u qed jingħad li dawn ġejjin mis-Sirja. Wara taħdidiet bejn l-awtoritajiet Maltin u Taljani kien deċiż illi dawn jidħlu l-Italja.